Wara l-elezzjoni ġenerali tas-Sibt li għadda, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg flimkien ma' 6 membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ġew eletti minn żewġ distretti u issa wara proċess intern ġie deċiż li ma' distretti se jkunu qed ixedu id-deputati eletti minn żewġ distretti elettorali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ġie elett mit-12 u 13 il-distrett u se jkun qed iċedi s-siġġu fuq 12 il-distrett. Stephen Spiteri ġie elett mit-tieni u t-tielet distrett u se jkun qed iċedi s-siġġu fuq it-tielet distrett. Mark Anthony Sammut ġie elett mir-reba' u l-10 distrett u se jkun qed iċedi s-siġġu tal-10 distrett elettorali. Konrad Borg-Manche ġie elett mill-5 u l-10 distrett u se jkun qed iċedi s-siġġu fuq il-5 distrett elettorali. Adrian Delia ġie elett fuq is-7 u 8 distrett u se jkun qed iċedi s-siġġu tas-7 distrett elettorali. Rebecca Borg ġiet eletta mis-7 u l-11 distrett u se tkun qed iċċedi s-siġġu fuq is-7 distrett elettorali. Joe Giglio ġie elett fuq id-9 distrett u l-10 distrett u se jkun qed iċedi s-siġġu tal-10 distrett elettorali. Intant dan il-proċess jiftaħ it-triq biex ikunu jistgħu jsiru l-elezzjonijiet każwali fuq id-distretti li ġew ċeduti. L-elezzjonijiet każwali se jsiru fil-jiem il-ġejjin u bekk se jiġu eletti iktar deputati. Dan flimkien ma' kandidati nisa li se jitilgħu fil-Parlament bil-mekkaniżmu tal-ugwaljanza tal-ġeneru.